Bla tlaqliq il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li minkejja li sar progress fil-qasam tas-saħħa kemm ilu l-Partit Laburista fil-Gvern, is-sitwazzjoni hija waħda ta' kriżi. Sa issa hija kwistjoni ta' crisis management. U dil kriżi qegħdin nilqawla. U mbagħad tibda tippjana aktar fit-tul. Jien mhux ħanaqbes għall-burokrazija, mhux ħanaqbes għall-ineffiċjenza, mhux ħanaqbes għal affarijiet li min issodisfat dwarhom. Minkejja li l-Kabinett taħt Gvern Nazzjonalista kien żgħir kompla l-Prim Ministru, ma kinux isiru laqgħat frekwenti u kostruttivi bilan li jtejbu s-servizzi għall-poplu. Dan huwa dokumentat saħansitra fir-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista. Rapport li jikkonferma li l-Kabinett preżenti u l-istrateġija li qed jadotta dan il-Gvern tagħmel sens. Il-Prim Ministru spjega li n-nuqqas ta' dialogu tal-passat wassal għal sitwazzjoni ta' dewmien fl-emerġenza, mediċini out of stock u l-istitwal ta' stennija l-interventi, operazzjonijiet u konsulenza. Na dan il-Gvern sab kriżi sostna l-Prim Ministru mhux se jsolvi kollox mill-lum għall-għada, lanqas mu se jinħela jiġġustifika n-nuqqasijiet li sab. Minflok se jiffoka fuq soluzzjonijiet. Jekk bniedem ilu 6 sigħat jistenna fl-emerġenza u kont nikkritika 3 xhur ilu ħanibqa' nikkritikallu. U dik hija l-idea tiegħi ta' kif għandu jaħdem l-eżekuttiv. Il-Gvern, spjega Joseph Muscat, qed janalizza diversi modelli li jistgħu japplikaw għal qasam tas-saħħa f'Malta. Sabiex jinstab l-aħjar modelli, il-Gvern se jkun qed jiftaħ il-bibien tiegħu għal pariri mingħand kulħadd. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr kategorikament il-Gvern ma jibżax mill-innovazzjoni.